Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Din il-ġimgħa jirritorna id-drama oriġinali The Trials of Magnus Coffin Key fit-Teatru ta' Spazju Kreattiv ftit qabel ma dan issaħħar l-udjenzi fil-Brighton Fringe Festival. Se jkomplu varjetà ta' avvenimenti marbuta ma' Malta Biennale.art f'żoni differenti tal-pajjiż, minn esebizzjonijiet artistiċi għal festivals ta' mużika u briju. Kull avveniment huwa mniżżel fuq inkontru.app, inkluż informazzjoni dwar biljetti. Fiċ-ċinema ta' Spazju Kreattiv se jintwera il-film Io Capitano li jwassal storja qalbina ta' żewġ żgħażagħ bħolma li jaħarbu lejn l-Ewropa. Fl-istess ċinema se jkollna ċans ukoll naraw lill-attur rinomat Ralph Fiennes fil-parti prinċipali ta' dram storiku Macbeth.